Nitolbu. U Alla bil-passjoni ta' Kristu ibnek u sidna, inti qritt il-mewt li uritna minħabba l-ewwel dnub. Aħna l-koll li tnissilna minn Adam. Għatina li nsiru bħal Kristu biex kif ilbisna ġbija tal-bniedem tal-art li minnu tnissilna skont in-natura. Hekk ukoll bil-qdusija tal-grazzja nilbsu ġbija tal-bniedem tas-sema bi Kristu sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Araw, il-qaddejtij jisib ir-risq, jintrefa, jola jkun il-fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna nderxu minnu għax wiċċu tħassar donnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma konx tqisa ta' bniedem, hekk qed jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Quddiem slaten jalqu ħalqhom għax għad jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifhmu dak li qatt ma semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-mulejn. Bħal xitla kiber qudiemna u bħal erq minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien mżeblaħ u mwarrab mill-bledmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem mżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżduħa fuq l-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġġub fix-xejn. Iżdu kien miġruħ minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna l-koll bħannaċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu. U huqa tal-jom bla ma biss fetaħ fommu, bħal ħaruf meħu tal-qatla u bħal naġam bikma f'miet min iġizza ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh u min qatt jaħseb fuq xortih. Iva, għaċtuh mill-art tal-ħajjin minħabba fi dnub il-poplu tiegħu kien midrub. U tawh qabar mal-ħżiena u mal-onja difnuh, għalkemm ma għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda erq. Iżda l-mulej joġbu jaksu bil-mart talli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni huwa għad jara nisel u jtawwal jiemu u rrieda tal-mulej isseħħ bih. Wara d-tbatija tiegħu għad jara d-dawl jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħalżen tagħhom jitabba bihum. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem fil-priża mal-qalbenin għaliex huwa offra ruħu għall-mewt u kien madut mal-midinbin. U li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għall-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Jisir narħi ruħi flimkien. Fik mulej nistken ma jkolli qattax nirrex fil-ġustizzja tiegħek salvani fidejk innerħi ruħi
teħlisni mulej Alla tassewa. Flimkien? Minħabba li dewwa tiegħi kollha jien sirt ħaġa ta' min ikasbara. Jitwerru l-ġustizzja tiegħi u min jafni jibża minni. Dawk li jarawni barra jaħarbu insewni bħal wieħed mejjed, irmewni bħal ġarram kisra. Flimkien? Imma jien fik nittama, mulej jien ngħidlek Alla tiegħi, fidejk ixoret tiegħek, elisni min jitledewa u min id-dawk li jeħduha Flimkien? Uri d-dawl ta' wiċċek li l-għaddejt tiegħek, fit-tiba tiegħek elisni min jitledewa u min id-dawk li jeħduha kontrija. Flimkien? Uri d-dawl ta' wiċċek li l-għaddejt tiegħek, fit-tiba tiegħek elisni, issaħħu qawwu qalbkom, intom il-koll li tittamaw Flimkien? Qari mill-littra lill-Lut. Ħuti, meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewwiet Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa il-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jgħader id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra id-dnub. Ħanersqu mela qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki b'leħenoli u bidmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla, għad li kien iben
tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni, sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Gloria ut ifir lile Christu. Flimkien. Gloria ut ifir lile Christu. Minħabba fina Kristu obda salmet, anzi salmet assali, għalek alla olli sasmawit, u zejnu blisem li Flimkien. Gloria ut ifir lile Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu ħareġ mad-disċipli tiegħu u qasam wied Kedron għan-naħa l-oħra fejn kien hemm ġnien li daħal fih mad-disċipli tiegħu. Ġuda dak li tradih kien jafu tajjeb il-post, għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm flimkien mad-disċipli tiegħu. Ġuda ġib hemmhekk ġema' soldati u xi ħases mibgħutin mill-qassisin il-kbar u l-Farizej bil-fanali torċi u armi. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuqu marfuqhom u qalilhom. Lil min qegħdin itfittxu huma weġbu.
litra di kien magħhom huwa wkoll. Meta Ġesu qalilhom jingħawu huma resqu lura u waqgħu mal-art. U reġa' staqsihom. Lil min qegħdin tfittxu? Huma qalulu. Ġesu wieġibhom. Tilkom li jingħawu jekk kienu dak li qegħdin ifittxu ħallu l-jum dawn jitilqu. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal li minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. Xmum Pitru kellu sejf u siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir qatalu barra widintu l-emenija. Dan il-qaddej kien jismu Malku. Imma Ġesu qal lil-Pitru. Erġa' daħħal is-sejf fil-għan tiegħu fost il-kalċri tani missieri m'għandix nixorbu. Imbagħad is-suldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-ases Lut qabdu l-Ġesu rabtuh. L-ewwel ħadu ħantanna billi dan kien missier mara ta' Kajfa il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li tal-parir lil Lut li jkun jaqbel li bniedem wieħed imut tal-poplu. Issa xmum Pitru disċiplu liħor kienu marru wara Ġesu. Dak id-disċiplu kien mitħla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pitru għad barra ħdejn il-bib. Imbagħad id-disċiplu liħor billi kien mitla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem lil-purtinara u daħħal il-Pitru ġewwa. It-tfajla li kienet tagħmilha ta' purtinara qalet lil-Pitru. Inti m'intix ukoll wieħed mid-disċipli ta' dar raġel. U weġiba. Le minix. Il-qaddejja u l-ases kienu kebsu għax kien il-bart ħana u Pitru kol qatt magħhom. Qassis il-kbir saqsal Ġesu fuq id-disċipli tiegħu u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu. Jena tħaddil fibbraħ qudiem kulħadd, għallim dejjem fi sinagogi
وفي التمبيو فين جابروا اللود كلها وبالمهب ما اتشين عالفين استأصيلي استأصيل دوك زموني شتلهم أرأوا ما يفوشت كيف قال هيك ويهت من العساس لكن هداه تدقى طهرت للجسو قال له هيك ويجيب للقسيس الكبير جسو قال له يكينت شهادة ميسوا وغين فاد إما يكت السوا قال اشترفع إيدك فوقي إن بطلنا باطل جسو عن خايفة القسيس الكبير شمون بيترو كن إيات لا منيش ويهت من القضية القسيس الكبير لكن يجي من ذاك الراجل اللي بيترو قتلوا ايدينتو ملايين ما رايتكش مية في الجنين بيترو شهات الدرب أخرى ومنه فيه السرد والدم إن بعد خدوا الجسو من عند كيفا البريتوريو كان في لودوك ميني وما ما دهلوش في البريتوريو عش ما ريدوش يتنجسوا بيش يكونوا يستو يعملوا الإقلاط عليك بيلاطو خارج برا هديهم وقاليلو شانتكم شتيدو كونترا دراجل وما وجبوا بيلاطو قاليلو هودو انتم وعملوها منه انتم سكنت اللي جيتاكم إمالوت قالولو Dan ġara biex jiseħ li Ġesu kien qal, meta wera kif kellu jmut. Pilatu reġa daħal fil-pretorju, sejjaħ il-Ġesu u qallu. Inti s-sultan tallu Ġesu jiġeb. Dan jettajdu int min ħajk, jew kienu ħajni għallulek f'dan fuqi. Pilatu iġeb. mela jina lodi kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk fidejja x'għamilt. Ġesu iġeb. Is-saltna tiegħi mhix ta' d-dinja, li kieku saltnatek kienet ta' d-dinja, il-għasas tiegħi kien jiġġieldu biex ma ninnaħx f'idejn il-lut.
إمتى بالحق سلطنتي مشتان بيلاطو قالوا ملاين سلطان وجسو إيجاب إيتت دينا سلطان إلى لك ولك جاي في الدنيا بشنوغ الفريتا وكل من هب الفريتا يسمع لخني بيلاطو قال والفريتا شيني كيف قال رجع رش قدام اللوتو قاليلو ينا من سبب ذاتي يا فيه استعينتم عندكم الدروة لنهلسلكم ويهات في ليل تريدوش لنهلسلكم وما من جديد بداو يعيتو ويعيدو دان باراباكين هاليل إنبات بيلاطو وردنا ليهدو للجسو وياتو هسوا السولداتي نسجو كورونا الشوك وإدو إلو فوق راسو ولبسوه منطار أحمر سكو وبداو جايين قديمه يعيدوله وبداو يعطوه بالحارتا على ضربة أخرى بيلاطو هارش برا بيش يعيديلو عراو يتنجيبوا قدامكم أو برا بيش تكونوا طفولين ما نسيبش احتيا فيه جيسو هارشن برا لبس الكورونا تشوك ومنطق المنطق أحمر بيلاطو قاليلو عراو أونو البنيدم متى راوه القسيسين الكبار والعساس بداو يعيطوا ويعيدوا بيلاطو قاليلو خذوا وسلبوا انتم ينا ما نسيبش فيه بداحتيا اللو تواجبوه
Meta semadan Pilatu aktar beza Reġa daħal fil-pretorju u qal il-Ġesu Int mnejn int? Imma Ġesu ma taħebda tweġiba Għalek Pilatu għallu Li ma tkellimx, ma tafx li għandi seta neħilsek u għandi seta li insalbek. Ġesu iġbu Ma kien ikollok ebda seta fuqi kieku ma ġiex motjalilek minn fuq. Għalek minn talilek jifdejk għandu ħtijak kbar. Min dak il-ħin il-qudiem Pilatu beda jfittex li jeħilsu Imma l-ut komplew jajtu u jgħidu Meta semaħom jgħidu hekk Pilatu, ġib il-Ġesu barra u għad bil-qeda fejn kien jagħta sentenzi fil-post imsejjaħ li Tostrotos bil-ludi Gabbata. Kien jum it-ħejja tal-lejt għal-ħabta ta' nofsinhar. Pilatu għallillu Araw is-sultan ta'kum. Dawk infexxew jgħidu Pilatu għalilhom Jien sen sallab lis-sultan ta'kum. imma l-qasisin il-kbar weġbu. Fl-aħħar tawlhom biex jisalbu u ma ħadu. Ġesu mobbi u stess bis-salib ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorja bil-ludi Golgota. Hemm huma salbuh ma' tmejn oħra. Wieħed kull naħa b'Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kitba u waħħala fuq is-salib. Fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, Sultan tal-Lut. Din il-kitba qrawa ħafna lut, għax fejn salbu l-Ġesu kien qrib il-belt. U l-kitba kienet bil-ludi, bil-Latin u bil-Grik.
Għalhekk il-qasisin il-kbar tal-lut marru jgħidu il-Pilatu. Pilatu iġeb. Dak li ktib, issa ktibtu. Wara li salbu l-Ġesu, is-soldati ħadu l-bistiju u qasmuhom ferba, sem li l-kull wieħed minnhom u ħadu ukoll it-tunika. Din kienet libsa blaħjata minn suġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftemu bejnietom u qalu. Dan ġara biex isseħ l-iskrittura li tgħid, ħwejġi qasmu bejnietom u għall-libsa tiegħi qataw ix-xorti. U dan ta' bilħa għamluh is-soldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, Ommu oħt Ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ l-ommu u li d-disċiplu l-maħbub wieqaf ħdejha, qal l-ommu Imbat għalli xiplu għawni hommok. U minn dak il-ħin id-disċiplu ħadandu. Wara dan Ġesu billi kien jaf li issa kollox kien mitmum biex isseħ l-iskrittura għandi l-ħaġġ. Kien hemm biqja mimlija bil-ħal u ma xarbu sponza bil-ħal dawru ma qasba tal-isopo u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħalħalqa kollox hu mitmum. Imbagħad mejjel rasu u ratruħu.
billi kien jum it-ħejja tal-għid. Ma jiqpaw fuq is-salib sas-sibt, għax dak is-sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela l-Pilatu biex jitkissrulhom riġlejhom u l-isma jitneħħew. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġamejjed ma kisrulux riġleh. Bdana kollu wieħed mis-soldati nifidlu ġembu blanza u minnu fih ħareġ demmu ilma. Dan qiegħed jiġdu minn rabajnejh u xida tiegħu hija minna. U jaf li kien qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid ebda waħda minn għadmu ma qasmulu. U hemm ukoll Skrittura oħra li tgħid u għad iħarsu lejn min nifdu. Wara dan Ġuseppi minn Arimatija li kien disċiplu ta' Ġesu bil-moħbi għax beża mill-lut mar talab il-Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħalli u ġi uħal-ġisem tiegħu. Ġi ukoll Nikodemu, dak li qabel kien maran Ġesu bil-lejl, u ġib miegħu taħlita ta' marru sabbara, tiżen xi 100 libra. Dawn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u gesruh fl-għażel bil-fwejjaħ kif jagħmlu soltu l-lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu Ġesu kien hemm ġnien u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih ħadd kien għadu ma tqiegħed. Hemm qiegħdu il-Ġesu għax kien jum it-tħejja għall-lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. It-tifel li l-Kristu. Permettu li naqsam magħkom ftit sibijiet ispirati mill-ġurnata solenni tal-lum. Il-profezija ta' Iżajija li smajna fil-bidu ta' din il-liturġija
tfakkarna li Ġesu tabba bin-niket tagħna, tabba bil-mart tagħna, u bekk se tagħtina eżempju, qawwa u seta' wkoll jifdina. Bot imma li jieħu sehem fid-tbatija magħna. U li kien Alla sar bniedem, obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Darba qal meta nintrefa' il-fuq niġbed lill-bnedmin kollha lejja. Ejjew illum inħarsu lejh, nitgħallmu minnu, ninġibdu minnu biex hu jwassalna għand il-Missier. Jiena illum xtaqt naqsam magħkom ħsieb li mhuwiex tiegħi imma ta' wieħed Malti bħalna, ta' San George Preka. Meħud mill-ktieb taħdit għat-tfal. San George kiteb ktieb ta' kolloki ma' tfal. Il-sibijiet li jaqsam ma' tfal San George Preka huma sempliċi imma profondi ħafna u jgħoddu għalina il-kbar ukoll. U jgħid hekk San George Preka: għajdli, minu li ħares lejn il-kurċifiss u ma jikwitax f'mistrieħ perfett. San George Preka rid jgħallimna li meta nħarsu lejn il-kurċifiss aħna nħossu dak is-serħan li jagħtina l-mulej u li qalalna bil-passjoni ħarxa, bis-salib u l-mewt tiegħu. Dnubietek ibeżżok, stħajjel li Kristu kurċifiss jgħidlek ħares law u ikkwieta għax jien ħallast għalik. Xi ħadd titrattak ħażin, stħajjel li l-kurċifiss jgħidlek ħares lawn u kwieta għax jien għamilt il-ġid u ħalsu. Il-Kristu kurċifiss jgħidlek ħares lawn u kwieta għax jien innoċenti f'baħar ta' uġieħ u ta' niket. Tinsab inti nieqes minn xi ħaġa, stħajjel li l-Kristu kruċifiss jgħidlek ħares lawn u kwieta għax jiena imsallab eri. Inti mżeblaħ, stħajjel li Kristu kurċifiss jgħidlek ħares lawn u kwieta għax jiena Alla oġġett ta' għajb, żuffjett u daħk. F'kelma waħda jgħid San George Preka, f'kull stat tiegħek spiritwali għandek tissib dejjem komfort minn Kristu kurċifiss. Ejju inħarsu lejn Ġesu illum kurċifiss
u nistrieħu fil-qalb minn fuda tiegħu li minna ħareġ għalina demm u ilma biex jaħsilna minn dnubietna ejjew nitolbu Alla waħutna ippersegwitati madwar id-dinja kollha biex għall-merti tal-passjoni tal-mulej ikollhom il-qawwa ikunu xhieda ta' Ġesu kull imkien u f'kull sitwazzjoni. U jew inħarsu lejn il-pjagi tiegħu u noffruhom lil Alla l-Missier biex fuq pajjiżna ikollna l-paċi bejnietna u ma' Alla. Għall-Knisja Mqazza. Nitolbu ħuti eżis għall-Knisja Qaddisa ta' Alla biex il-mulej Alla tagħna jagħtiha slim u jaqgħadha u jħarisha fid-dinja kollha u lilna biex jagħtina ħajja ta' kwietu paċi biex nagħtu glorja lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox in permezz ta' Ġesu Kristu u rejt il-glorja tiegħek lill-ġnus kollha. Ħares fina l-emil tal-ħnina tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidi u fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Għall-Papa. Nitolbu wkoll għall-Papa Franġisku biex il-mulej Alla tagħna li jażlu bħala Isqof inħarsu u jżommu qawwi u sħiħ għall-Knisja Mqazza tiegħu ħalli jmexxi l-poplu qaddis ta' Alla. U Alla ta' dejjem li tista' kollox l-ħaq tiegħek u s-sis tal-ħolqien kollu fil-ħina tiegħek isma' t-talb tagħna. Ħares bit-tjieba lill-Papa magħżul għalina u bis-seta tiegħek mexxi lill-poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħt dan il-qassis il-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Għall-fidili kollha ta' kull ordni u grat. Nitolbu wkoll għall-Isqof tagħna Charles, għall-Isqfijiet u l-Presbiteri u Djakni kollha, għall-Ministri ta' kull ordni fil-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili. U Alla ta' dejjem li tista' kollox l-Ispirtu Qaddis tiegħek iqaddes u jmexxi lill-ġisem kollu tal-Knisja. Għati widen għat-talb li tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grat bil-grazzja tiegħek jaqduk b'fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Għall-katekumeni. Nitolbu wkoll għall-katekumeni biex il-mulej Alla jħenn għalihom u jiftħilhom qalbhom, jagħtihom il-maħfra ta' dnubietom bil-magħmudija u jagħmilhom membri ta' Sidna Ġesu Kristu.
U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek buliet ġodda. Qawwi l-fidi u l-fema tal-katekumeni. Għatihom twelid ġdid bil-magħmudija u l-qaħħom fost l-ulied adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Għall-għaqda tal-insara. Nitolbu wkoll għal ħubna kollha li jemmnu fi Kristu biex il-mulej Alla tagħna jagħtihom li jħabbirku għall-verità u jiġmagħhom u jħarishom fil-Knisja waħda tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti tiġma' flimkien lil uliedek imxerda biex iżommhom maquda bejniethom. Fil-ħinna tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek. Għaqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'magħmudija waħda u orbothom flimkien bir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Għall-Lut. Nitolbu wkoll għall-Lut li llum qabel kulħadd li lilhom qabel kulħadd waslet il-kelma tal-mulej Alla tagħna. Jagħtihom il-mulej li jimxu l-qudiem fl-imħabba ta' ismu u l-fedeltà mal-patt tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Li tajt il-wedid tiegħek lill-Abraham u l-Iżak u l-Nislu. Il-qabittieba t-talb tal-Knisja tiegħek biex il-poplu li ksibt għalik fl-ewwel patt jistħoqlu jasal għall-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Għal dawk li ma jemnux fi Kristu. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jemnux fi Kristu biex l-Ispirtu Santu jagħtihom id-dawl u huma wkoll iseħħilhom jidħlu fit-triq tas-salvazzjoni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Nitolbuk għal dawk li ma jemnux fi Kristu imma jgħixu ħajja sinċira quddiemek. Għamel li huma jarfu l-verità tiegħek u li aħna nħobbu dejjem iżjed lil xulxin. U nfittxu li nifhmu sewwa l-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Għal dawk li ma jemnux f'Alla. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jarfux lil Alla biex b'qalb sinċira jfittxu dak li hu sewwa u jistħoqilhom isibu lil Alla nnifsu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti ħlaqt lil bnedmin kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk sa ma jsibuk u jistrieħu fik. Għamel il-koll kemm huma minkejja tfixkil u noqqosijiet ta' kull xorta jifhmu s-sinjali tal-ħniena tiegħek u x-xhieda tal-emejjel tajba ta' min jemmen fik biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħala Alla wieħed veru u missier tagħna l-koll bi Kristu Sidna. Għall-mexxejja tal-pajjiż. Nitolbu wkoll għal dawk li jmexxu l-pajjiżna biex il-mulej Alla tagħna imexxi l-fehma u l-qalb tagħhom skont ir-rieda tiegħu għal paċi u l-ħelsien tas-sew ta' kulħadd. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. F'idejk jinsabu l-qulub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli. Ħares fit-tieba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta' jiggvernawna. U bil-grazzja tiegħek għamel lil popli kollha tad-dinja ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Għall-imġarbin. Nitolbu ħuti eżis lil Alla l-missier li jista' kollox biex isaffi d-dinja minn kull tagħlim qarrieq, ibiet il-mart, jeqret il-ġuħ, jiftaħ il-ħabsijiet, iħoll l-irbit tal-jasar, jagħti vjaġġ tajjeb lil min isifer, ireġġa' lura lil min mbiet minn daru, lil morda jroddilhom saħħithom u jagħti s-salvazzjoni lil moribondi.
U Alla ta' dejjem li tista' kollox, faraġ tal-imniktin, qawwa tal-imħabtin. Ħajasal għandek it-talb ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrib u għamel il-bledmin kollha jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tridin kif is-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna għal ma naħfri minnu ħati għalina la daħalniex tiġrib mizdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebuħ li natijak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu nitolbuk li din tqarbina bil-ġisem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan tal-juhu ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi dnubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti fdejtna bil-mewt qaddisa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għal-ħajja. Ibqa' ħares fina dan l-emil tiegħek ta' ħnina biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sehem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Dan il-poplu tiegħek mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek ta' masħiħa fil-qawmin tiegħu għal-ħajja. Ixħed fuqu kotra ta' barka u għatih il-maħfra u l-faraġġ. Qawwih fil-fidi mqazza u wetqu fil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna.